Il-kap tal-oppozizjoni Simon Buzuttil innegozja negozja wahdu l koalizzjoni ma Marlin Farrugia. Zveladan dan id-deputat meċċej tal-Partit Demokratiku Anthony Butiġiċ, waqt attività politika tal-Partit Nazjonalista fin naxxar fejn għalli Simon Buzuttil kien imur id-dar ta' Marlin Farrugia wahdu biex jinnegozja l koalizzjoni U li isma ċempilli Simon irriċdi jgħamil koalizzjoni maħna. Dew jil-taqaw fl-imkien, ċarim wara, Simon Watlu ġi id-dar ta' Marlin fej dejjem konna nita' għaw esekutiv. E, e, Iktar minnek Butiġiċ ikkonferma li Simon Buzuttil irrit jitkellem ma Marlin Farruġa abel ħabbar xaħġa. Il-proposti l-lum semma' Simon konsulta maħna ma marlin qabel ma ħabarom. fin naxar għal dan l-ewwel diskors ta' Butiġiċ wieġeb bużu U til l ti' nsellem l-lentni, vera mortajje pa' l-ewel darba, Intant, il-komplament tal-laqqa kienet ikkaratterizzata minn negattività assoluta, Simon minn li l-gvern ta' Joseph Muscat ma' mel xejn għajr għall-latrina fawdex. Fawdex Joseph Muscat beda u spicċa proġett il-latrina ta' il Intu Kontrast ftaħar bl-amministrazzjoni ta' Gonzi Pien. Anke jekk kienet sfiduċjata mill-poplu għal li dik ħallit laqwa wirt tal pajjiżna Xwirt ħallejna! Xwirt ħallejna! Ma naqsux l-appelli biex joħorġu il-nazjonalisti jivvotaw, għax li l-Prim Ministru iridhom ituħ id-daqqa tal-mewt. Talli jiġri jekk ikollna il-Joseph Muscat u natu id-daqqa tal-mewt